B'investiment ta' 420,000 euro, il-linja tal-vapur tal-art l-Antik f'Ħattart ingħatat dera friska bilan li sebbaħ il-lokalità u tgħin tkompli tfakkar iż-żminijiet fejn fihom Malta kienet tagħmel użu minn dan il-mezz ta' trasport pubbliku. Il-proġett huwa maqsum f'żewġ fażijiet. L-ewwel fażi b'investiment ta' madwar 150,000 euro tinkludi r-restawr tal-linja tal-vapur tal-art l-Antik f'Ħattart. Sar ukoll restawr fuq is-sur ma' ġenb il-linja u tindif tal-ħitan hekk kif għal żmien twil dawn tħallew fi stat ta' abbandun. Il-proġett jinkludi wkoll installazzjoni ta' dwal ġodda tul il-linja l-antika u l-bini ta' turġien u rampi ġodda. Qatt ma kien hemm tikħil mas-sur mal-ġnubiet u li għamilna biddinna ftit ġebel dak li kien madux b'saħħtu u neħħejna ħafna veġetazzjoni li kienet qiegħda tagħmel ħsara. It-tieni fażi tal-proġett tinkludi wkoll it-twaqqif ta' ċentru kulturali ta' informazzjoni fi ġnien l-istazzjon fl-istess lokalità. Dan bilan li jkun hemm iżjed għarfien fuq is-servizz tal-ferrovija li kien jopera lejn tmiem is-seklu 19 u sa 31 sena wara l-bidu tas-seklu 20. Ħassir fil-ġnien l-istazzjon fil-post fejn kien hemm l-istazzjon ta' Ħattart. Fatt hawnhekk kien hawn diversi wafqiet u stazzjonijiet. Din il-linja stessi kienet bejn il-wafqa ta' Sant'Antonio u l-istazzjon ta' Ħattart. Preżenti għal konferenza li timmarka tmiem l-ewwel fażi ta' dan il-proġett kien hemm il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg huwa spjega kif Infrastructure Malta provdit 110 seġar ta' żebbuġ għal dan il-proġett sabiex isebħu l-inħawi u jitkompla jitħaddar il-madwar. Infrastructure Malta illi matul din is-sena ħawlet 6700 siġra. Hawnhekk qiegħda tagħti l fuq minn 100 siġra ta' żebbuġ sabiex tikkumplimenta tal-proġett u xogħlijiet oħrajn li hija għamlet fil-madwar tal-proġett innifsu. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Edward Zammit Lewis faħħar ix-xogħol li sar u li jagħti irid isir bħala parti minn dan il-proġett. Intant is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Chris Aġus saħaq li l-Kunsilli Lokali għandhom jagħmlu użu minn fondi allokati għalihom mill-Awtorità tal-Ippjanar favur it-tisbieħ tal-lokalitajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.